Sinonimi ma' dawn iż-żminijiet ta' festi meta nfakru twelid ta' Ġesu Bambin hemm diversi għanijiet tradizzjonali tal-miliet li jkomplu jdaħħlu fl-ispirtu. Żgur li bosta jarfu n-noti mużikali, imma forsi mhux daqstant jafu minn fejn oriġinaw dawn l-għanijiet li l-istorja tagħhom tmur lura snin twal. Dan l-istazzjon tkellem ma' Brian Bonnici li huwa magħruf li jippromovi l-kultura Maltija. Għalli l-ewwel indikazzjonijiet ta' għanja tal-miliet jeħduna fil-kapitali Taljana. Hemm indikazzjonijiet li fis-sena 129 ġewwa Roma hemm għanja li nstabet kien jisimha l-għanja tal-Anġli. Mbagħad ovvjament bil-grazzja Sant Elena u l-Imperatur Kostantinu li ta' l-libertà ta' twemmin allura bdew isiru ċelebrazzjoni tinsara u magħhom żviluppaw l-għanjiet tal-miliet. Il-Maltin dawru dawn l-innijiet għal stil tradizzjonali u bosta mużiċisti użaw strumenti ta' dari biex iferħu lin-nies. Missirijietna żviluppaw dawn l-għanjiet ovvjament bl-istil tradizzjonali tagħna, bl-istrumenti primittivi, iż-żaq, ir-rabbaba, it-tamburi li dawn ukoll sabu posthom fil-presepju permezz tal-pasturi dawn id-daqqaqa li kienu jduru fit-toroq. Speċjalment f'Għawdex hemm ċertu daqqaqa li tant rabtu kult magħhom illi għadhom jissemmew sal-ġurnata tal-lum għalkemm għaddew is-snin. Bla ebda dubju li fost l-aktar għanijiet popolari tal-miliet bil-pinna Maltija hija n-niela tibkix iżjed li warajha hemm storja interessanti ta' Ġiżwita. Bla dubju ta' xejn l-aktar waħda li tispikka hija n-niela tibkix iżjed ta' Patri Indrix Kembri, danna ngħidu li kiteb Adilanja għal Maltejn dak kien Ġiżwita, kien emigrant ukoll għal Maltejn tal-Alġerija. Issa tajjeb ngħidu illi dan ma qabadx kiteb għanja tal-miliet biss. Jiġifieri forsi hawn min jaħseb illi dak kiteb għal Maltin biex jiċċelebraw il-miliet, imma dak qabad ħafna għanijiet u kitebhom għal diversi ċeremonji reliġjużi matul is-sena kollha. Waħda minnhom kienet di u saret popolarissima. Tul is-snin, anki aktar riċenti, diversi għanijiet bdew jieħdu xejra moderna li tidher li qed tintoġob min-nies.